L-MHRA qalet li rapport ippubblikat fuq The Malta Independent nhar it-tlieta xeħed dubji fuq proġetti relatati mal-industrija tal-lukandi u b'konsegwenza jista' jiżgwida lill-operaturi industrijali. L-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u Ristoranti xejnet dan ir-rapport u qalet li qed taħdem il-qrib mal-Gvern sabiex l-aċċess għal fondi Ewropej ikun faċilitat. Il-Ministeru għall-Affarijiet Ewropej u l-implementazzjoni tal-manifest elettorali sostna li l-proċess ta' programmar dwar il-fondi Ewropej 2014-2020 huwa miexi kif previst u skont ir-regolamenti Ewropej. Fakkar li l-Gvern diġà nieda proċess ta' konsultazzjoni pubblika dwar il-Partnership Agreement u jinsab fl-aħħar fażijiet sabiex dan jiġi sottomess lill-Kummissjoni Ewropea. Mistennija wkoll issir konsultazzjoni pubblika dwar l-Operational Programs għal dawn il-fondi. One News tkellem mas-Segretarju Parlamentari Ian Borch dwar ir-reazzjoni tiegħu għal kummenti tal-MHRA. Ovvjament aħna sodisfatti li l-MHRA qiegħda tirrikonoxxi il-ħidma ta' dan il-Gvern li saħansitra qiegħed jaħdem aktar b'mod spedit sabiex naraw kif il-finanzjament tal-2014-2020 jibdew jiġu benefikati minn nies fl-industrija, inkluż dik tat-turiżmu, inkluż sa minn din is-sena stess. U naħseb li l-Gvern għaddej bil-ħidma tiegħu on track kif stabbilit mal-Kummissjoni Ewropea sabiex nutilizzaw bl-aħjar mod il-fondi Ewropej. Intant il-Ministeru għall-Affarijiet Ewropej u l-implementazzjoni tal-manifest elettorali fakkar li lan tal-Gvern huwa li sal-aħħar ta' din is-sena joħroġ skemi għal benefiċċju tal-industrija u taċ-ċittadin. Dan jikkuntrasta bil-kbir ma' dak li ġara l-perjodu 2007-2013 meta minkejja li l-Operational Programs kienu approvati fl-aħħar ġimgħa ta' Ġunju 2007, il-Gvern kien nieda l-ewwel skemi għall-industrija mhux qabel il-bidu tal-2009. Aktar minn sena wara li l-programm kien fil-fatt approvat.